Nila Juice, l-atleta Malti magħrufa l-kisbiet tiegħu fid-dinja tal-għawm fuq distanza twila, ħabbar li ser ikun qed jagħmel sfida oħra, din id-darba mal-Kosta ta' Għawdex. 700 f'7 ijiem, din hija l-mira ta' Nila Juice. Għawdex huwa qalbi ħafna f'2021 meta ksirt l-ewwel world record spiċċajt xlendi u anke jekk deċidejna li ħanifqu hemm l-aħħar ftit sekondi l-aħħar ftit minuti xorta ġew ħafna nies minn Malta, xorta ġew ħafna awċin u għadhom sal-lum isemmu dik il-ġurnata u nħoss li għandna bżonn nuru d-dinja kemm speċjali dik l-iżola żgħira li għandna fil-Mediterran. Riċentament rajna lil Nila Juice jom sabiex jikser rekord nazzjonali, però din id-darba mhux ser ikun qed jagħmel din l-isfida sabiex jikser rekord dinji, iżda sabiex isir studju. Lan ċentrali huwa sabiex jara il-limitu tal-bniedem u sabiex jifhem aħjar xi jkun qed iseħħ lill-ġisem f'dawn il-kundizzjonijiet estremi. Dan l-istudju ser isir permezz ta' diversi testijiet li ser jittieħdu minn jum għal ieħor waqt din l-isfida. Testijiet li ser juru l-abilità tal-ġisem meta wieħed jom għal 15-il siegħa kuljum għal 7 ijiem konseguttivi f'baħar miftuħ. Għalkemm it-tita Juice huwa li jom għal 15-il siegħa kuljum, dan jista' jvarja għaliex jiddependi mill-kundizzjonijiet tal-baħar fost elementi oħra li m'għandux kontroll fuqhom. Il-ħin li Nila Juice ma jkunx fl-ilma ser ikun użat sabiex hu jistrieħ, jiekol u jittieħdu t-testijiet li jkun hemm bżonn għal din ir-riċerka. Nila Juice ser ikun liebes tracker u jom u li permezz tiegħu in-nies ser ikunu aġġornati kontinwament. Juice ser ikun qed jom fid-direzzjoni tal-arloġġ u kuljum ser jibda minn post differenti. Kuljum ħanibdew minn post differenti u nispiċċaw post differenti. U mat fejn nispiċċaw nerġgħu nibdew l-għada. Ġifieri ħankunu qed nitilqu minn Ramla, minn Hondo, minn Mġarixxini, Wit Lasri wkoll ħaninżlu semmek. Ġifieri ħannatu a view from the outside in of Gozo. Nila Juice kellimna dwar il-momenti ta' tuħ il-qalb waqt l-sfidi tiegħu. Dejjem ħajkollok momenti mhux meta tnum biss imma fil-ħajja fejn tibda tkun ħataqta qalbek. Li nipprova nagħmel indaħħal il-breathwork, l-ocean mindset, nfakkar li l-nifsi li din hija xi ħaġa li jiena għażilt biex nagħmel u huwa xi ħaġa li tispira li l-nifsi li nibqa' nhom. Din l-isfida madwar Għawdex ser tkun qed tibda fil-31 ta' Wissu li ġej.